Bħalma qed jiġri kull tmiem il-ġimgħa sal-aħħar ta' April, attivitajiet inwettqu flimkien komplew is-sibt fejn il-familji kellhom l-opportunità li jżuru Ardalam u Borċ in-Nadur f'Birzebbuġa. Ardalam huwa wieħed mill-iprem siti preistoriċi f'pajjiżna. Il-pubbliku kellu l-ħin biex idur dawra mal-post bl-informazzjoni dwar Ardalam moddija permezz ta' gwidi apposta. Kien hemm ukoll mumenti ta' rakkuntar ta' stejjer tfal b'informazzjoni dwar il-Mużew ta' Ardalam fost oħrajn, tfittxija t-teżor, dawra mal-wied u anki ngħatat spjegazzjoni dwar il-proġett ta' Wied Dalam. Fost l-attrazzjonijiet f'Ardalam hemm l-iskeletri ta' annimali li nstabu f'dan is-sit. Tkellimna ma' Mary Rose Muscat dwar din l-inizjattiva. Għalkemm Heritage Malta toffri l-iskema tal-passaport fej kull tifel u tifla ta' Malta għawdex jista' jgawdi minn dan il-passaport fej żewġ adulti jistgħu jidħlu b'xejn u anke għandna il-passaport tal-anzjani. Heritage Malta tħoss li għandha tiftaħ dawn is-siti wkoll kultant żmien skont il-perjodu li jkun biex tagħmel aċċessibbli s-siti tagħna għal kulħadd.